X'taħsbu? Li kieku konna flok dawk il-ħaddiema tal-ewwel sija tas-sitta ta' filgħodu. U meta min ħadmek jagħtik l-istess paga bħalma tali dak li ħadem sija waħda. Dil-parabola nisemgħuha, naċċettawha, imma ma nafx kemm tinżel fil-fond ta' qalbna, ma nafx kemm aħna konvinti minnha. Hekk jew le. Hekk jew le. Ħanippruvaw nifhmu ftit il-messaġġ ta' Ġesu sabiħ illum għalina. Nistgħu naqsmu l-parabola fit-tnejn b'żewġ partijiet. Għandna l-ewwel parti għandna l-sejt l-għalqa illi joħroġ kmieni filgħodu biex ifittex ħaddiema għall-għalqa tiegħu u joħroġ 5 darbiet. Imbagħad għandna t-tieni parti illi fil-għaxija isejjaħ lill-prokuratur tiegħu biex jibda jħallas il-ħaddiema. Ħanippruvaw naraw parti fil-ftit ħin li għandna. Mela l-ewwel qabel kollox dan is-sejt joħroġ filgħodu kmieni jgħidilna l-Vanġelu fis-6 ta' filgħodu. Imbagħad jerġa' joħroġ fit-9 ta' filgħodu, joħroġ f'nofsinhar, joħroġ fit-3 ta' war nofsinhar u joħroġ fil-5 ta' war nofsinhar. Ix-xogħol jispiċċa fis-6, 12 sija, mis-6 sas-6 il-ħin tal-jum, il-ħin tad-dawl. Mhix xi ħaġa rari din il-parabola, għaliex? Għax tirrifletti dak li kien jiġri fid-dinja ta' dak iż-żmien. Kienu kien hemm il-ħaddiema fil-bieb tal-belt jew fil-pjazza lesti jistennew lil min ħaddimhom. Kienu jkunu hemm minn filgħodu kmieni, għaliex għax il-ġurnata mod speċjali fl-art imqazza f'Iżrael tibda kmieni filgħodu anki minħabba ix-xemx u sħana kif semmew il-ħaddiema stess lis-sejt. U allura dan is-sejt ħareġ u lil ħaddiema li kienu lesti filgħodu sejħilhom għax-xogħol tiegħu. Imma dan is-sejt ma kienx kuntent. Jerġa' joħroġ ukoll fid-9 u jerġa' joħroġ f'nofsinhar u fit-3 u saħansitra fil-5. X'irid jurina dan kollu? Aħna ngħidu kellu ħafna xogħol fl-għalqa. Però jekk aħna nirriflettu sew fuq il-parabola, l-iskop ta' dan is-sejt ma kienx tant li jagħmel ix-xogħol fl-għalqa, mhux dan kien l-iskop. Imma l-iskop ta' dan is-sejt kien ieħor, kien illi kull ħaddiem ikollu l-possibilità illi jaħdem. Kull ħaddiem ikollu l-possibilità tax-xogħol. U għalhekk jerġa' joħroġ għalfejn qegħdin hawn. Għalfejn mintom x'taħdmu? Għax ħadd ma qabbadna, interessanti l-mistoqsija, ħadd ma qabbadna, ir-risposta kif ħadd ma qabdek. Inti jekk trid tmur għax-xogħol toħroġ f'nofsinhar, inti jekk trid tmur għax-xogħol jekk trid lil xi ħadd iqabdek tmur fit-3 ta' war nofsinhar, jekk trid lil xi ħadd iqabdek għax-xogħol tmur fil-5 ta' filgħaxija jew fis-6 ta' filgħodu. Imma dan ma kienx importanti għas-sejt. Għax għas-sejt l-iktar ħaġa importanti illi kull bniedem ikollu sem fl-għalqa ta' twili tiegħu. U allura hawnhekk diġà tatina tifsira oħra tal-parabola. Lil Alla jinteressaħ illi kull bniedem, li kull wieħed u kull waħda minna ikollu sem f'din l-għalqa ta' twili tiegħu. X'inhi din l-għalqa ta' twili tiegħu? Din l-għalqa ta' twili tiegħu hija d-dinja. Din l-għalqa ta' twili tiegħu hija l-Knisja. U x'inhu x-xogħol, il-ħidma li aħna msejħin nagħmlu f'din l-għalqa ta' twili tiegħu? Ma ninsewx li fl-Iskrittura l-għalqa ta' twili kienet dejjem sinjal tal-poplu ta' Iżrael. Id-dili għal-eneb l-imbejt, sinjal tal-ferħ, sinjal tal-abbundanza. L-imbejt mhux neċessità, mhux bil-fors ikollok l-imbejt. L-imbejt biex ngħidu hekk huwa kważi kapriċċ. Hi xi ħaġa ekstra illi mhix daqshekk indispensabbli biex ngħixu għal ħajja tagħna ta' kuljum. U Alla jixtieq illi aħna jkollna din l-ekstra
Alla jixtieq li intu jien aħna jkollna dan il-ferħ. L-inbit huwa sinjal tal-ferħ, sinjal tal-poplu maqut, sinjal tal-Knisja l-inbit. Ġesu nnifsu imbagħad iħallilna fl-Ewkaristija l-inbit bħala l-element illi jittrasforma ruħu li jinbidel fid-dem tiegħu. L-inbit biex ngħidu hekk huwa il-ferħ, l-inbit huwa il-milja illi jien u int li aħna nistgħu nilħqu f'din il-ħajja. U allura Ġesu jixtieq illi kull wieħed u kull waħda minna naħdmu f'din l-għalqa ta' twiri. U dan jixtiequ mhux għalih, mhux għall-għalqa, imma għalina. Biex kull wieħed u kull waħda minna jkollu sem, biex kull wieħed u kull waħda minna jkollu lena il-paċi illi hu jixtieq jagħtina. U għalhekk Ġesu joħroġ u jdur mat-toroq tad-dinja ifittex illi jkun hemm nies illi jmorru jaħdmu fl-għalqa. Interessanti dan l-interess ta' Alla fil-bniedem biex jidħol jaħdem fl-għalqa tiegħu. Interess li jrid jgħaddih lilna. Aħna wkoll irridu nixtiequ li oħrajn bħalna jagħmlu parti minn din l-għalqa ta' twiri. Aħna wkoll irid jitħeġġeġ fina il-bżonn li nduru u nfittxu bħala Kristjani, bħala Nsara, biex insejħu ħaddiema oħra, ħalli ħaddiema oħra wkoll ikollhom l-okkażjoni illi bħalna ikollhom esperjenza jesperimentaw is-sabiħ tal-li tkun f'din l-għalqa ta' twiri. Mela l-Vanġelu jippreżentalna il-parabola tal-lum mhux tant bħala att ta' ġustizzja jew ta' inġustizzja illi s-sejt jagħmel mal-ħaddiema tiegħu. Imma qed jippreżentalna l-Vanġelu tal-lum bħala x-xewqa ta' Alla li kull bniedem, kull wieħed u kull waħda minna isib lena tiegħu, iħossu parti minn din id-dinja. U dan ikompli jurjolna it-tmiem tal-Vanġelu, it-tieni parti tal-Vanġelu tal-lum. Għal filgħaxija x'jiġri? Is-sejt isejjaħ il-prokuratur tiegħu u jgħidlu biex jibda jħallas, u jibda jħallas mhux minn tal-ewwel sija, imma minn tal-aħħar sija. U hawnhekk u x'hekk tidħol id-diffikultà, però fil-kuntest ta' dak li għadna kif edna, se nifhmu għaliex dan is-sejt jagħti lil dawk li ġew fl-aħħar l-istess bħalma jagħti lil dawk li ġew l-ewwel. L-ewwel qabel kollox. Il-ħlas ta' ġurnata xogħol kien dinar. Dak illi wiegħed lin-nies tal-ewwel sija, dawk illi ġew jaħdmu fis-sitta ta' filgħodu. Allura lil dawk tal-ewwel sija ma nistgħux ngħidu li naqashom mis-sens tal-ġustizzja. Għaliex? Għax ftehim magħhom kif jgħidilhom il-prokuratur stess, kif jgħid is-sit stess, ftehim magħhom dinar. Mela is-sejt ma naqax mill-ġustizzja lejn dawk illi ġew filgħodu kmieni biex jaħdmu. Imma s-sejt kien ħali, kien ġeneros ma' min? Ma' dawk illi ġew fl-aħħar sija, ma' dawk illi ħadmu biss mill-5 sas-6 ta' filgħaxija, kif ukoll ma' dawk ta' qabel. Imma dan x'irid jurina? Dan irid jurina illi dak li aħna f'moħħna nimmaġinaw dwar Alla ħafna drabi ma jkunx minnu. Ħafna drabi aħna naħsbu li Alla jħallas lilna skont l-emejjel tajba jew ħżiena tagħna. Imma Alla ma jimxix b'dan il-mod. Alla ma jimxix b'dan il-mod. Alla ma jħallas bil-ġustizzja. Alla ma jtejkx kemm ħaqqek. Għaliex? Inti min jgħidlek li ħaqqek, li min jgħidli li ħaqqni. Tistax tkun illużjoni tiegħi, idea tiegħi, illi jiena m'għandix ħtijiet. Tistax tkun fantasija tiegħi illi jiena m'iniex nisbalja. Possibbli jew le? Kemm ġieli għaddi żmien u nindunaw għamilt tal-tul ta' żmien dal-iżballu qatt ma ndunajt. Min se jgħidlek lilek? Min se jgħidli li jien il-perfett fis-sitwazzjoni? Min se jgħidlek lilek li inti li ma tisbaljax? Min se jgħidlek lilek li inti biss għandek raġun? Min se jgħidlek lilek din il-ħaġa?
Ma ninsewx jgħid San Pawl jgħid jien mhux talli ma niġġudika lil ħadd, imma talli laqqas li l-nifsi ma niġġudika, għax laqqas jien ma naffen jien, inħalli l-ġudizzju tiegħi fuq in-nifsi għal ħnina ta' Alla. San Pawl dan ta' aħseb wara jien, aħseb wara aħna. U allura fil-parabola Ġesu jrid jgħidilna illi dak kollu li Alla jagħtina, dak kollu li Alla jagħmel magħna mhux għajr rigal, mhux għajr don. Min huma dawk fostna l-ħaddiema tal-ewwel sija tal-5 ta' filgħodu? Min huma dawk fostna li l-ħin kollu minn filgħodu sa filgħaxija nagħmlu biss it-tajjeb u nagħmlu biss il-ġejt? Min huma dawk fostna? Min se jħoss li jisma' jgħid iva jien wieħed minn dawk? Laqqas ħadd minna. Minu tal-ewwel sija? Mela anki dawk li ħadu d-dinar li kien wedhom fil-bidu, anki dawk ħaduh b'rigal, kif ukoll dawk tal-aħħar sija, dawk ukoll ħaduh b'rigal. U allura din l-attitudni ta' Alla magħna anki lilna ta' trid tbiddlilna ftit kif inħarsu lejn xulxejn. Kultant kif inħarsu lejn xulxejn. Għax dak sewwa jien ilni hawnhekk nitħabat, jien ilni hawn fejn naf jien, ilni hawn għal snin twal naħdem, forsi anke fil-Knisja kultant, għal imbagħad jiġi dak, jew tiġi dik u tiġi l-oħra, il-moħħ tagħna jibda jewden skont u xek bħal mamlu l-ħaddiema tal-parabola. Kemm iridna nbidlu l-mentalità il-mulej tagħna, Alla tagħna. Kieku dawk fehmu x'għamel magħhom is-sejt, kieku dawk fehmu dawk il-ħaddiema tal-ewwel sija indunaw li s-sejt għamilhom pjaċir u li x-xogħol kważi jivvintaħ għalihom għall-ħaddiema. Kien jieħdu gost li kien ikun hemm oħrajn minn sħabhom, minn nies oħra li setgħu jgawdu minn din l-imħabba tas-sejt. Ara ma jiġrilniex aħna bħala Kristjani, ara ma jiġrilniex li nirraġunaw hekk fuq ħutna aħna u nħarsu lejn Alla u ngħidulu isħej jien immur il-Knisja kuljum, isħej jien nitlob, isħej u li tgħaddini minn dan kollu u lil dik u lill-oħra. Ja ħasra. X'ikun qiegħed jiġrilna meta nirraġunaw b'dan il-mod. Tafu x'inkunu qegħdin nagħmlu? Inkunu qegħdin nidealizzaw id-dnub. Inkun qed ngħidu d-dnub sabiħ, id-dnub sewwa. Dak għamel ħajtu jagħmel kif irid u jgħix kif. U għandna idea żbaljata meta naħsbu li id-dnub sewwa. Għandna idea żbaljata meta naħsbu li l-bniedem li jagħmel li jrid iħossu sew. Għandna idea żbaljata dak diġà qiegħed fl-infern tad-dinja mill-lum. U għalhekk jgħaddi minn ħaġa għall-oħra, mu kuntent b'xejn. Il-ħin kollu jrid xi ħaġa ġdida, iktar eċċitanti minn dik ta' qabel, għax m'għandux paċi, m'għandux kuntentizza. Imbagħad jien ngħid dak sewwa, x'fimt jien mill-gratwità tal-imħabba tas-sejt? X'fimt jien mill-imħabba b'xejn li jagħtini s-sejt? U inkun nixtieq allura li dak li għaddej minn esperjenza għall-oħra, li dak li qiegħed ifittex il-ferħ tiegħu, inkun nixtieq li dak anki jekk fl-aħħar sija, anki jekk fl-aħħar minuta jidħol fl-għalqa jsir wieħed mill-ħaddiema tal-għalqa u nifraħ għalih. Mhux niddejja, mhux jiddispjaċini. Interessanti din il-mentalità li qalbilna Alla għandu raġun il-profeta Eżajja fl-ewwel qari jgħidilna għax it-triqat tiegħi ta' mhumiex it-triqat tagħkom ta' jien ma ngħaddix minn fejn tgħaddu intom. U għax il-ħsibijiet tiegħi kif naħsibha jien moħħi mhux bħal tagħkom ta' ma jirraġunax bħal tagħkom. Għandu raġun jgħidilna Alla, però min għandu minu fis-sewwa? Aħna jew ejjew nitolbuh lill-mulej, anki dejn ta' ħafna drabi anki aħna stess meta niġu biex il-ftit ġitt li għandna naqsmuh. Naqsmuh. Kif se taqsmu l-ġitt li għandek? Kif se taqsmu l-ġitt li għandek? Skont il-ġustizzja. Skont Alla jaqsmu differenti. Alla l-ġejt tiegħu jaqsmu skont il-bżonn tal-persuna. Għax jafna sewwa, forsi aħna ma nafux il xulxin sewwa. Imma Alla l-ġejt tiegħu jaqsmu skont il-bżonn tal-persuna. Noqdu ftit attenti, rridu nsibu triq tan-nofs bejn dawn iż-żewġ linji, il-ġustizzja u l-bżonn tal-persuna. Tgħid li ma ħadimx dak, tgħid li ma stinkax dak, tgħid li ma mhix li kellu jagħmel dak, dik wieħed irid jaraw ukoll. Imma ma jistax jibqa' dej dritt u jimxi bil-ġustizzja,
biex iħossu sew fil-kuxjenza. Il-ġid iservi biex jaqdi l-bżonnijiet tal-persuna, mhux biex min ħares lejja jinliqsam jgħid il-kemm hu fer dak ir-raġel, il-kemm hu ġust. Ikun baqa' kollox iċċentrat fija. Il-ħsieb ma jkunx kemm se ngħin, kemm se naqdi lil dawk li għandhom bżonnu, imma l-ħsieb ikun iffukat fuq innifsi biex jiena nkun impeccabbli ma żbaljajtx.